Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal dik ċelebrazzjoni Ewkaristika f'jum il-Mulej, nirringrazzjaw l-Alla ta' dan il-jum ġdid li tagħna, nirringrazzjaw tal-lejl li għadda minn fuqna u ninġabru hekk biex niċċelebraw flimkien din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu kif jixraq. Il-liturġija tal-kelma llum tkellemna dwar it-talb li nibqgħu nitolbu ma naqtawx qalbna. Għalhekk bitħejja għal din il-qudies llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Tonino Ġolina Galja u għar-Roħ Joan Gigo biex il-mulejja tihom il-Mistreħ ta' dejjem għalhekk jew nħejju ruħna biex ngħixu kif jixraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ssib, bil-kliem u bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u li l-kom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra għall-glorja bira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qalb tal-tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej. Waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Fakkarkom li l-ġabra tal-lum hija għall-missjoni tank nkunu ġenerużi minn kemm nistgħu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li Alla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarjem il-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-poplu ta' Amalek qam u tqabad ma' Iżrael f'Rafidim. Mosè qal lil-Ġoswe: għażel irġiel u mur tqabad ma' Amalek, jien noqgħod wieqaf fuq il-quċċata tal-għolja bil-ħatar tal-Lafiti. Ġoswe għamel kif qallu Mosè u mar jitqabad mal-Amalekin. Mosè, Aron u Hur telgħu fuq il-quċċata tal-għolja. Kull meta Mosè kien jerfa' idejh, Iżrael kien jirbaħ u kull meta kien iniżżel idejh kienu jirbħu l-Amalekin. Meta idejn Mosè bdew jitqalu, ħadu ġebla u qedu ilu taħtu u għad bil-qiegħda waqt li Aron u Hur żammowlu drajh wieħed kull naħa. Hekk idejh baqgħu sodi merfuqa sa nżul ix-xemx. U Ġoswe ered lil Amalek u l-poplu tiegħu b'xifer ix-xabla, il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Nerfa' għajnejja lejn għoljiet, mnejn se tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li għamel is-sema u l-art, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ma jħalli qatt li riġrek joqtor u ma jonos dak li ħarsek. Ara la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lil Iżrael, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Il-mulej u dak li ħarsek, il-mulej u d-del tiegħek fuq lemintek. Ma toqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl, ngħidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej.
Iħarsek il-mulej minn kull deni u jħarislek ħajtek. Il-mulej ħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għal dejjem nidu flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, ibqa' miexi miegħi, ibqa' miexi f'dak li tallimt u emmint bisħieħ, għax taf minant min tallimtu. U għax sa minn żorritek sirt mitħla tal-kodba mqazza li jistgħu jagħtuk il-erf li jwassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwem fis-sewwa. Biex hekk il-bniedem ta' Alla jkun perfett, imħejji għal kull ħidma tajba. Nitolbok bil-ħerqa quddiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Fisem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. Xandar il-kelma, insisti f'waqta u barra minn waqtu. ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu u bit-tagħlim. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kum, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal parabbola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtu. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas ħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu tgħidlu għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax sa nħabbel rasi min-nies, imma lanqas għax din l-armla dejqitni ħanamli l-ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. Il-mulej qal isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom, jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bietna. Kemmu gustus dan Ġesu tagħna. Il-ħadd li għadda qed tinsewx li naqraw l-Evanġelu ta' San Luqa. U San Luqa jurina l-miżerikordja l-imħabba ta' Alla lejna. Però il-ħadd li għadda ħanfakkarkom ftit fuq x'kien il-Evanġelu tal-10 imġidmejn li fejjaqhom wieħed bismar jirringrazzja l-Ġesu. Jiena spiċċajt il-pried kettilkom
li l-uniku wieħed li jara fil-Ġesu dak li mar jirringrazzjah għax dak biss iltaqa' miegħu. Meslu jdeħ bislu saqaħ irringrazzjah u iltaqa' miegħu personali. Imma ovvjament wara li talbuh jagħmlilhom xi ħaġa. Il-liturġija tal-kelma tal-lum kemm l-ewwel lezzjoni. Ħanagħmlu ftit revision biex ngħidlek tal-lezzjonijiet. Għandna l-Mosè jitlob biex il-Lut jirbħu l-gwerra. U dan sakemm kien iżomm idejh il-fuq hekk, il-Lut kienu jirbħu x'injejja u jniżżel idejh jibdew jitilfu. Allura tala Aaron u ieħor iżommulu jdeħ, anke dawn ejjew iżommulu jdeħ, spiċċaw għamlulu l-ġebel taħt idejh biex ikompli jitlob ħalli jirbħu. X'jiġifieri li ninsistu fit-talb tagħna. L-importanza anke il-Vanġelu tal-lum fuq hekk tikellemna fuq waħda armla ġifieri ma kellha xejn f'ħajjitha din ta' l-armla ta' żmien Ġesu laqas ikollha xtiekol għax ovvjament ma kienx hemm is-social services li għandna llum jew tuwa xi pensjoni. Għalhekk ridet ġustizzja, issa din kienet qed titlob ħalli nifhmu tax biex nifhmu l-Vanġelu rridu nifhmu l-istorja. Qed titlob ġustizzja mingħand imħallef li hu korrott u mhux ġust. Issa jista' jkun li tieħu ġustizzja man xi ħadd li mhux ġust, imma ma qatax qalba. Ma qatax qalba. Ġesu fil-Vanġelu llum jgħidilna dejn, x'ma jgħidilniex xi ħaġa faċli ta' biex jurihom li għandhom jitolbu bla ma jaqtu. Immaġinaw Ġesu x'qed jgħidilna, itolbu mingħajr ma taqtu. U kif jista' jkun Ġesu li jiena noqgħod il-Knisja nitlob il-ġurnata kollha mingħajr ma nieqaf. Sewwa mbagħad ma nikolx, ma nsajjarx, ma mmurx naħdem. Ma jistax ikun. Għax aħna it-talb x'inhu? Għax aħna għadna ma fimniex sewwa x'inhu t-talb. Hawnhekk li nisbaljaw aħna t-talb jiġrilna bħal ħafna nies li jmarru jfittxu l-Ġesu fil-Vanġelu biex nieħdu xi ħaġa minn biex ifejqu, minn biex jitimgħu għax kien hemm ħafna bil-ġuħal u kienu niġru wara Ġesu dan itina li kelb xejn. U m'għandniex għax speċi nieħdu qata li aħna nagħmlu bħalhom ta' għax it-talb huwa proċess. U Ġesu jinqeda kif qedtilkom il-ħadd li għadda anke bil-mart biex nersqu leh. Għax Ġesu jħobbna. U jħobbna mhux b'mod materjali biex ifejjaqna mill-ġisem biss imma anke mir-ruħ, anke mir-ruħ. L-ewwel ħaġa li ħanajdilkom, it-talb huwa relazzjoni. U hawnhekk nibdew nifhmu li huwa possibbli li titlob il-ħin kollu u bla waqfin. Għax it-talb mhuwiex x'ħin tkun il-Knisja biss. It-talb mhux ħin tkun qed tgħid l-Ava Marija jew il-Missierna biss. Knamlu din f'moħħna li t-talb huwa dak biss ma jistax ikun li qed jgħidilna Ġesu. It-talb huwa relazzjoni ma' Alla li ma taqafx fil-Knisja. Ħanġibilkom eżempju. Jien u l-mara tiegħi mhux tiegħi xi m'iniex miżżewweġ ovvjament. Jew jien u l-arusa tiegħi. Jien inħobba biss meta nkun magħha. Ir-relazzjoni tiegħi magħha hija biss meta qiegħed fil-preżenza tagħha jew fil-preżenza tar-raġel tiegħi. Le. Jiena qassiż biss x'inhu nkun qaddess? Le. Hekk ukoll it-talb. It-talb ma jispiċċax inħorġu mill-bib il-barra. It-talb huwa relazzjoni ma' Alla. Tiftakru l-ħadd l-għadda, is-Sammaritan, dak l-uniku wieħed li tgħallem x'inhu t-talb. Għax mar iltaqa' ma' Ġesu u bena relazzjoni. Jiena minix qassiż biss x'inhu fuq l-artal, jiena mbarra qassiż ukoll. Jien minix biss miżżewweġ il-marti xi qiegħed magħha d-dar u mbagħad xi ninsifer fuq xogħol ma għadniex inħobba jew ma għaddix marti. Jew uliedi ma jibqgħux uliedi meta mhumiex fil-preżenza tiegħi, immaġina jkollok it-tfal isifru. Le. U din li rridu nifhmu aħna t-talb. Ma rridux nibdew nifhmu li tfajt 10 cents u rċifejt xi ħaġa. Jew Ġesu ħanitolbok biex ittini. Le. Ma jaħdimx hekk Ġesu. Ġesu jridna niltaqgħu miegħu fit-talb. Biex narfuh. Immaġinaw li inti għandek f'kollox ħajtek, għandek f'kollox għandek dar, għandek flus, għandek familja, għandek good job,
ma joqsok xejn. Kif tkun taf? Ma m'għandekx paċi, għaliex m'għandekx paċi? Għax int tħares lejn ir-relazzjonijiet ta' madwarek mhumiex jaħdmu. Min tissew ma' martek, min tissew ma' wliedek, min tissew ma' l-ġirien. Bqajt biss fuq livell meta nitolbu biss u ma nitlux f'relazzjoni ma'llek jiġilna ta' niġu l-Knisja biex naqdu l-obbligu, nqerru forsi darba f'sena, kultant ngħidu rożarju, imma ma tħallniex f'relazzjoni ma' Ġesu. Għalhekk Ġesu jgħidilna, issa jibda jagħmel sens li jgħidilna Ġesu, itolbu bla ma tieqfu dini li jiena ħajti hija talba. Ħanġibilkom eżempju darba isqof kont l-Italja għalli jiena kien imur bit-trejn dan il-kurja. Għalli f'kull stazzjon li nieqaf xi naħares mit-tieqa nara mara għaddejja b'tarbija ngħidlu mulej birika. Għamel dik it-tarbija jkollha ħajja sewwa. U kien jitlob għan-nies li jara jew fuq it-trejn jara familja jitlob għalihom. It-talb hija modu di vivere kif wieħed jgħix. Darba San Franġisk ħareġ ma' żewġ patrijiet għalhom imxi ħammuru nippretkaw, kienu Assisi. U bdew iduru l-belt, u jduru u għaddu mit-toroq. U x'en għamlu jisu xi nofstan iduru reġa' dawwar rasu San Franġisk għall-kunvent. U patri li għallu aħna ħriġna biex nippritkaw, għallu ma pritkajniex. Għallu ġa pritkajna Padre Leone. Għallu bl-eżempju li tajna. Din il-mara, u ħanala ta' biex ma ndewimkomx. Kella xi talb jitlob il-fidi. Meta aħna nafu li Kristu qed jikkumpanjana, għandna x'għandna fil-ħajja tagħna, tista' tkun l-ikbar marda. Meta nafu li maħniex weħedna, li hemm żewġi miegħi, li hemm marti miegħi, li hemm ħuti miegħi, imma l-aktar li hemm Ġesu magħna, aħna xi nkunu bl-ilma sam neħerna. Ġifier ma jkunx baqalna ċans li nieħdu nifs niġu nirrikorru għand Ġesu u ma nagħmlux ħażin. Għax Ġesu jippermetti li l-ilma jasal sa xuftejna biex nirrikorru għandu għax hekk ħanibdew relazzjoni miegħu. Ġesu l-kull minn fejja għallu mur il-fidi tiegħek salvatek, mur tidnibx iktar għax dik huwa l-importanti, mhux li tfieq materjalment. Jiena jista' jkollu l-ikbar għawġ jekk qed inġorru ma' Ġesu jeħfif. U dan li qed jgħidilna Ġesu, dan li jrid Ġesu permezz tat-talb iridna nagħmlu komunjoni miegħu, nilqu relazzjoni miegħu. Għax din ir-relazzjoni nsibu dak il-fer vera, dik il-paċi vera. Ejju nitolbu l-Ġesu tina din il-grazzja li aħna it-talb ma nagħmluhx biss meta jkollna bżonn. Imma it-talb issir relazzjoni mal-maħbub tiegħi ma' Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wieqfa għalli flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla l-missier li jista' kollu li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'milej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini tal-Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin. Il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda mafra ta' dnubit nistenna l-qawma mill-wied l-ħajja taż-żmien li ġej. U tieżis il-mulej Ġesu jistedinna biex nitolbu bla ma qatt nieqfu. Nilqgħu din l-istedina tiegħu nisprimu t-talb tagħna fil-ħajja tagħna bil-fiduċja. Għalhekk ngħidu flimkien għamel il-ġid mulej lill-poplu tiegħek.
Tolbu għal-Knisja, għall-isfijiet u l-mexxejja tal-Knisja biex tkun komunità ta' talb għal dawk li konsakraw ħajjithom f'ħajja ta' kontemplazzjoni. Nitolbu għamel il-ġid mulej lill-poplu tiegħek. Tolbu għal-missjonarji biex ikomplu jxandru l-kelma tiegħek f'kull ħin u jġibu l-qudiem il-ġustizzja fost il-popli foqra tad-dinja. Nitolbu għal-missjonijiet u għal-missjonarji għal dawk li joffru d-batijiet tagħhom bħala l-isbaħ talb li taqadhom ma' Ġesu li jitolbu li sseħħ fih ir-rieda tal-missier. Tolbu għalina biex nitalmu nitolbu dejjem u jkollna fiduċja fik li tisma' talb magħmul bil-fidi. Nitolbu u Alla t-talb tal-qaddejja tiegħek Mosè weġibt bil-ħniena lil poplu tiegħek fid-deżert. Ħares lejn il-Knisja tiegħek miġbura hawn fit-talb u għati każ tal-biki tal-foqra tiegħek li jitolbuk lejl u nar biex tagħmel ġustizzja magħhom u saħħaħ lilna fil-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz ta' dawn id-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-mistieri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfu lub nalfu, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb isseħħ fil-misteru tal-għid konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. Msejħin għal dan is-seb kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' assisin, nazzjon qaddis, poplu miksub u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtilna mid-dlam mad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċitu tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek bla jeda ngħidu qaddis, qaddis, qaddis. Smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek.
وصلنا في الأولى تسوي نبيرك من جاي في سام المولي وصلنا في الأولى تسوي. قديس تسوينت مولي انت لاين تقول قدسية قدس عليك نطلبوك داون الأوفرتي بالبركة تالسبيرتو تيك بش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جيسو كريستو لمتى كان سير يرناتا شمراي إباتي خاي الخبز ردلك الخير بيرك قسم تالي الدشيب لتيو وقال هودو وكولوا الكل من دان أجدان هو جسمي ليناتا عليكم. Ekku koll wara li kilħal kalġi reġa rat il-ħajr ta' li d-dixib li tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalġi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari li nitolbu għall-erwieħ ta' Tonino, Giolina, Galja u għarroħ Ġon Gigo biex mulej nitolbuk daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-Arustaħ San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'qalb li mħabba lejn dan Ġesu, nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess, talba tal-missierna u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħħalniex f'tiġrid. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħi.
la tħaris lejn tijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu ħarisna ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk Ġesu ta' dit qarbina li għamilna, nitolbuk, tallimna nitolbu, tallimna nidħlu f'relazzjoni miegħek permezz tat-talb. Relazzjoni li tatina il-paċi u s-serħan tal-moħli fit-triq tagħna anke jekk tkun tadbatija m'aħniex weħedna. Hekk bħala ringrazzjament ta' din l-Ewkaristija u ta' din il-Qudiesa jew issa ngħidu tliet Ave Marijiet lil Madonna ta' Pinu biex tatina l-għajnuna tagħha fil-mixja tagħna lejn bina. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba' nitolbu. Nitolbuk mulej li s-sakramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li qegħdin nagħmlu issa taħt iġbijat tal-Ewkaristija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.